Il-Viċi President tal-Malta Football Association l-MFA Matthew Paris ta' dettalji dwar il-proġett ta' riġenerazzjoni tal-faċilitajiet sportivi fiż-żona tal-Istadium Nazzjonali f'Taqali li tħabbar fl-aħħar jiem biex din issir destinazzjoni sportiva moderna u sostenibbli li sservi lill-futbol Malti u lill-pajjiż. F'intervista ma' Clinton Buħaġar fil-programm l-Argumenti Kompli fuq One, Dr. Paris spjega li l-proġett li jinsab fil-fażi ta' konsultazzjoni kemm għall pubbliku kif ukoll għall partijiet kollha interessati se jsir f'diversi fażijiet biex il-futbol lokali ma jaqafx. Tenna li l-ewwel fażi tinkludi interventi fis-Centenary Stadium fejn se jinbnew żewġ stands ġodda wara l-assi biex tiżdied il-kapaċità u jinħoloq spazju adegwat biex jintlaqgħu partiti domestiċi. It-tieni fażi tinkludi l-iżvilupp tal-Istadium Nazzjonali bil-ħsieb li jitneħħew strutturi eżistenti u jinħolqu stands ġodda eqreb lejn il-pitch. Dan se jippermetti mhux biss esperjenza aħjar għall-ispettaturi, iżda wkoll spazji addizzjonali li jistgħu jintużaw għal skopijiet kummerċjali u sportivi. Fil-fatt il-kapaċità tal-istadium mistennija titla madwar 19,000 spettatur fil-waqt li jiġu rispettati l-standards internazzjonali tal-FIFA u l-UEFA. Dr. Paris vera wkoll il-pjani jinkludu inta faċilità indoor iddedikata għal futsal u disċiplini oħrajn, kif ukoll għal taħriġ, pitches b'terf artifiċjali u naturali u spazji multipurpose li jintużaw is-sena kollha. Skontu din ir-reġenerazzjoni mhux biss sportiva, iżda wkoll investiment ekonomiku. Aħna rridu destinazzjoni sportiva fejn inti tiġi hemmhekk għandek faċilità indoor, għandek il-futbol, għandek il-training, għandek faċilitajiet illi jew fuq astroturf u allura fuq l-art sintetika biex niftehmu, jew nkella fuq art naturali, għandek ukoll faċilità ta' beach soccer. L-idea hija li jkollok għaliex aħna rridu nħarsu lejn l-iżvilupp tal-futbol tagħna mhux biss mill-aspett ta' tiegħu bħala logħba, dak huwa importanti, dak huwa l-ovvju, dak huwa li naħdmu għalih. Però rridu nassiguraw ukoll li konna biżżejjed flus u dawk il-flus jiġu mis-sports tourism li huwa importanti ħafna għalina u importanti ħafna għall-pajjiż. U dan nistgħu nagħmluh jekk ikollna faċilitajiet tal-aqwa kwalità. U enfasizza li l-MFA tinsab pożizzjoni finanzjarja aktar stabbli meta nqabbla ma' snin li għaddew, fatt li jippermetti ppjanar fit-tul u diskussjonijiet serji ma' investituri potenzjali.